L-Istrateġija Nazzjonali kontra t-traffikar tal-bnedmin u l-pjan ta' azzjoni huma msejsa fuq 5 pilastri li jipprovdu għat-tisħiħ tal-ġlieda kontra t-traffikar uman, prevenzjoni u appoġġ għall-vittmi ta' kriminalità organizzata. Dawn il-pilastri jinkludu t-tisħiħ tal-qafas legali u l-istrutturi fosthom emendi fil-liġijiet bħal dawk kontra l-ħasil ta' flus u l-liċenzjar ta' temping agencies. Il-prevenzjoni se tinkludi t-taħriġ ta' uffiċjali f'entitajiet bħal identità, Jobs Plus u l-Pulizija biex ikunu viġilanti għall-indikaturi ta' traffikar. Se jsir ukoll programm ta' outreach għal vittmi biex jirrapportaw każijiet u għajnuna lil vittmi. U l-aħħar pilastru u li tissaħħaħ il-kooperazzjoni ma' pajjiżi oħrajn kif spjega d-direttur tad-Direttorat tad-Drittijiet Umani Michael Camilleri. Punti konkreti li ħajr indirizza di l-istrateġija u pjantazzjoni li ħatkun qiegħda sa sena 2030. Strateġija li hija ambizzjuża ħafna, però saru ħafna konsultazzjonijiet, ownership kbira mill-imsieħba, mill-entitajiet governattivi li b'din l-istrateġija, forsi b'differenza minn qabel, ħajkunu qegħdin hemm pjan wieħed, kulħadd ħajkun jaf x'qed jagħmel ħadd ieħor u flimkien ħajkunu jistgħu jsaħħu l-enerġiji tagħhom li jindirizzaw l-enerġiji f'direzzjoni waħda. Qabel jista' jkun kien hemm multiplikazzjoni jew duplikazzjoni ta' efforts fl-istess direzzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li fl-aħħar 3 snin id-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem wettaq diversi inizjattivi bi programmi ta' taħriġ lill uffiċjali pubbliċi u kampanji ta' għarfien għall-pubbliku. Qalet li fl-aħħar 5 snin ġew identifikati mal-50 vittma ta' traffikar uman fosthom 3 Maltin. Spjegat li l-każijiet l-aktar komuni f'Malta huma assoċjati ma' prostituzzjoni u sfruttament fis-suq tax-xogħol. L-ewwel strateġija nazzjonali li biha b'mod aktar effettiv se nkunu qed niġġieldu it-traffikar tal-bnedmin. Matul dawn l-aħħar snin sar ħafna sforz sabiex ikun hemm aktar taħriġ mill-Aġenziji tal-Gvern, iżda hekk b'mod konsolidat b'din l-istrateġija se nkunu aktar effettivi fl-implementazzjoni ta' dan ir-reat għal daqstant. Aħna rridu naraw li permezz din l-istrateġija nipprevjenu aktar milli jkun hawn il-vittmi, dan qed isir permezz ta' kampanji ta' outreach, naraw li anke l-prosekuzzjonijiet ikunu aktar effettivi u dan anka permezz aktar taħriġ bil-entitajiet responsabbli, iżda aktar minn hekk imbagħad irid nipprovdu s-support lil dawk li jispiċċaw vittmi ta' traffikar tal-bniedem. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li l-impenn tal-Gvern f'din il-ġlieda se jkompli jikber b'din l-istrateġija b'azzjonijiet leġislattivi u amministrattivi fis-7 snin li ġejjin. Qalet li għal dan il-għan twaqqaf kumitat interministerjali biex iwettaq l-azzjonijiet meħtieġa.